Ix-xahar id l il-pajjiżna se jesperjenza wasla ta' ajruplani tal-baħar minn lago di Como, tħabbar dan waqt seminar dwar is-settur tal-avjazzjoni f'pajjiżna. Matulun tqalli fl-ħar t-let-snin il-reġistru tal-avjazzjoni, esperjenza tkabbir kabbir bxejn n min 240 il aeroplan il-reġistrati taħt il-bandira Maltija. Dan fl-imkien ma numru dejjem jizdiet ta' kumpaniji li lokalment għetifitxu t-ċertifikat ta' operaturi tal-ajru jow tipi uħra ta' licenzji li jassiguraw l-opportunita li joffru servizzi specializzati fl-avjazzjoni. Il-Ministru għat Edward Zamit Lewis sostna li l-kunċett tal-ajruplani tal-Baħar jagħmel sens mhux biss l aspett ta' avjazzjoni iżda wkoll minn dak turistiku din l-inizjattiva u se naraw li din biex t biex tkun tista mezz mezziħor ta' li trasport li t-trasporta turistiċi minn post għalli, turisti minn post għalli Malta, pero u koll muxet neskludi li kunem kol kollaborazzjoni iktar wiesa ma destinazzjoni turistiċi uħra fil-Mediterran fejn tuħza dan il-mezz ta' trasport. U għafisser li l-vizjoni tal-gvern għal-dan il-settur ija fuq erbanijiet, dak li Malta tinbidel f'ġurisdizzjoni aktar attrajenti għall-istituzzjonijiet li l-esti finanzjaw operazzjonijiet fl-avjazzjoni u li tattira kumpanijie li operaw fil kiri tal aeroplani Barra minne, kem lanu kolli kunnu attirati aktar hiliet li jissodisfaw id domanda ta' din l-industrija fil waqt li jissirti titib fil-infrastruttura meħtijġa mil kumpanijie biex jistabilixu operazzjonijiet f-Malta settur qed isir kontributur dejjem aktar importanti għas-suċċess ekonomiku ta' pajjiżna u li l-Gvern kommess li jimplementa l-viżjoni għal aktar tkabbir f'dan is-settur fis-snin li ġejjin.